Iktar appelli għal vot unanimu dwar l-Unjoni Ċivili. Dan hekk kif jonqos biss ftit jiem biex fil-bidu tal-ġimgħa d-dieħla jittieħed il-vot fil-Parlament. Martin Scicluna, Direttur Ġenerali ta' Today Public Policy Institute, saħaq dwar dan f'kummenti ma' One News. I welcome this introduction of the Civil Union Bill. It is a step forward for social justice in Malta, and I look forward to its implementation. Għax din hija step forward in Malta's legislation, ensuring that a minority in our society have equal rights to everybody else. Fl-istadju ta' tielet qari il-vot ikun dwar l-abbozz sħiħ u ma jistax ikun hemm vot klawsola kif isir fl-istadju ta' kumitat. Il-liġi dwar l-Unjoni Ċivili tagħti lil koppji omosessuali ħafna mid-drittijiet li għandhom koppji miż-żewġa. Għalhekk l-appell ta' Kenneth Zammita Bona biex jirrenja is-sens komun. I'm over the moon about it. L-ugwaljanza totali hija possibbli biss jekk ma jkunx hemm distinzjonijiet bejn in-nies. Poġġihom għatba tagħmilhom kif tajt normali mhux ħaġa differenti. Qegħdin fuq xi ħaġa li bħala Maltin li kważi 10 snin ilu kont tajt li impossibbli biex issir. Nispera li kulħadd jara s-sens u s-sens komun ta' din il-liġi kif qiegħda. Fost oħrajn huwa mistenni li l-koppji jgawdu mill-istess rati ta' taxxi li jgawdu koppji miż-żewġa u jkunu jistgħu anke jingħaqdu fl-Unjoni Ċivili permezz ta' ċerimonja ċivili quddiem uffiċjali ta' Reġistru Pubbliku jew Sindku. Bidliet li għal dawk mill-quta jfissru ħafna. Ta' ferħ kbir dija storja miktuba għal Malta li aħna quddiem pajjiżi oħrajn għandna dawn il-liġijiet deħlin f'pajjiżna. Dinja wkoll l-aċċettazzjoni ta' familji diversi, l-aċċettazzjoni wkoll li għal min ġej warajna min iżgħar minna għandna t-triq preparata lihom li jkollna edukazzjoni kif suppost li kull minnu differenti narawh bajnejn u blenti differenti. Jiena wkoll kont wieħed minn dawk li rajt anki ġoventuru żgħażagħ li akkosta da kollox li raw koll kommettew suicidju fuq dal allura għalija kienet għal-qalbi ħafna din il-sitwazzjoni. Jiena qiegħed f'relazzjoni ta' 18-il sena u ovvjament huwa iż-żmien li r-relazzjoni anke tiegħi tkun aċċettata.